Il-kumpanija Portelli & Brincat fetħet showroom ġdida fl-Imrieħel b'kollaborazzjoni ma' kumpanija Taljana tal-Amara bl-isem Laġuża Mobili b'investiment ta' madwar 800,000 euro. Preżenti għall-inaugurazzjoni ta' din ix-showroom bl-isem Cast Home, il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar il-kumpanija Portelli & Brincat għas-servizz professjonali u dedikat li joffrew tul l-aħħar 38 sena. U għatenna li permezz ta' viżjoni ta' tkabbir ekonomiku, illum il-ġurnata kumpaniji u negozji barranin qed jażlu lil Malta sabiex ikabbru l-operat tagħhom. Il-Prim Ministru min-naħa l-oħra żied jgħid li l-ekonomija f'pajjiżna hija fost l-aqwa fl-Ewropa għaliex in-negozji qed jagħmlu tajjeb mill-opportunitajiet li jinsabu f'pajjiżna. One News tkellem mad-direttur tal-kumpanija Portelli & Brincat, Mauro Portelli, dwar il-kollaborazzjoni ġdida mal-kumpanija Taljana. Il-grupp Laġuża huwa grupp b'saħħtu ħafna fis-Sqallija, ġifieri kumpanija ta' over 50 years. L-isimhom importanti u jaħdmu ħafna fis-settur tal-made to measure. Portelli stqar ukoll li grazzi għall-andament pożittiv li Malta għaddejja minnu fis-settur ekonomiku, illum il-ġurnata huwa iktar faċli għal negozji kemm Maltin u kif ukoll barranin sabiex jespandu l-operat tagħhom. Illum il-ġurnata hija ħafna iktar faċli, ir-ritmu tal-ekonomija jixbet iktar attenzjoni kif qal Salvatore, il-direttur tal-Grupp Laġuża, li Malta saret punt ta' riferiment u vera l-għajnuna kollha qegħdin hawnhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.